Maħrabniex mill-Kenja, qegħdin hawn għax għandna dover x'naqdu lejn il-Papa. Hekk stqarr l-Isqof Koadjatur ta' Garissa Joseph Alessandro. L-Isqof Alessandro qiegħed Malta flimkien mal-Isqof Paul Darmanin li wkoll iservi f'Garissa u l-ġimgħa filgħodu iltaqgħu mal-Arċisqof Charles Scicluna. L-Isqof Alessandro stqarr li minkejja l-biża' li teżisti fil-Kenja huma impenjati li jibqgħu hemmhekk u jaqdu l-Episkopat mogħti lilhom. Semma l-appoġġ spiritwali li knejjes Kattoliċi qed jagħtu lil Kattoliċi fil-Kenja minn mindu seħħ il-massakru f'Garissa. Massakru li ħalla aktar minn 140 żagħżugħ Kattoliku mejjed. Il-moħħ wara dan l-attakk huwa l-grupp militanti Iżlamiku Al-Shabab. L-Isqof Darmanin tkellem dwar it-tensjoni li teżisti bħalissa fil-pajjiż. Stqarr li ż-żgħażagħ li mietu kienu nies tal-ġabra u li ta' spiss kienu jisimgħu qudies flimkien ma' familthom. Iż-żewġ isqifijiet irringrazzjaw lill-Arċisqof Charles Scicluna li fil-messaġġ li taf nhar Lejt il-Kbir għażel li jfakkar lil dawn il-vittmi. L-Arċisqof Charles Scicluna stqarr li l-preżenza tagħhom f'Malta hija simbolu ta' solidarjetà mal-poplu ta' Garissa. Hawn iddeskriva l-konferenza li se ssir nhar il-Ħadd fil-Vatikan bħala waħda li tagħti sinjal ta' għaqda Kattolika. Għal din il-konferenza se jattendu 27 isqof mill-Kenja. Il-laqgħa bejn iż-żewġ isqifijiet u l-Arċisqof Charles Scicluna komplet fil-privat.